Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Tistima minn qalb lill-komunità kollha li tiltaqa' hawnhekk fil-Kappella ta' Kana. Stima lil kull min maqut magħna permezz ta' Facebook mill-Istitut tal-Familja ġewwa u merħba għal dan il-kors ta' eżerċizzju, dan ir-Ramadan din is-sena partikulari. Quddiem Kappella Vojta, nagħti sessħin biċ-ċertezza illi mulej xorta jixtieq jiltaqa' magħna u biċ-ċertezza li ħafna persuni għandhom qalb miftuħ għalih. Jew hekk nagħmlu talba flimkien. Mulej jsir qatis, nitolbuk tibgħat fuqna l-Ispirtu Qaddisti. Ħajkebbes fina x-xewqa għalik. Jiftilna qalbna għall-kelma tiegħek. Dan iż-żmien partikulari ta' Mart, nitolbuk tkompli iddawwal lil dawk kollha li jieħdu deċiżjonijiet importanti favur is-saħħa tal-bnedmin kollha, tolbuk għall-morda kollha, għall-familji tagħhom. Tolbuk għal ħafna nies li bħalissa qed jgħixu dan iż-żmien fil-biża' jew fis-solitudju. Talba speċjali għal kull min jaħdem fil-qasam tas-saħħa biex il-mulej jkompli jwensu bil-paċi, bil-qawwa u bid-delt. Qiegħdu nemmixxa f'riġlejn Omna Marija, il-mara li ħalliet il-mulej imexxi jitkellem il-ħadid. U bil-qalb ngħidu slim għalik Marija, bil-grazzja li għall-mulej mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omna, tlob għalina mitilbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Xtaqt li flimkien illum nitkellmu ftit fuq ġrajja mill-Vanġelu li xi ftit tiftaħ din il-mixja li se nagħmlu flimkien tal-eżerċizzju. Il-ġrajja ta' Bartimew l-Ama, ġrajja li nsibuha fil-Vanġelu skont San Mark. Din il-ġrajja, din il-laqgħa ta' Bartimew, dan ir-raġel għalija personalment verament speċjali. Dan ir-raġel ama u tallab imma li l-Evanġelista Mark jippreżentah lilna bħala mudell kbir ta' fidi. Raġel li jaf dak li rid. U fil-Vanġelu din il-ġrajja qiegħda f'mument verament partikolari għax hija l-aħħar ġrajja ta' Ġesu qabel ma jasal Ġerusalemm. Infatti din il-ġrajja ssir Ġeriko, l-aħħar tappa, l-aħħar stage qabel ma n-nies jiridu mbagħad għal Ġerusalemm, ovvjament bil-mixi. U allura din il-ġrajja, din il-laqgħa ta' Bartimew mal-mulej Ġesu tiġbor fija dak li diġà għexna fil-Vanġelu ma jisu wkoll tintroduċina dak li ġej. Għax se jiġri, Ġesu se jasal Ġerusalemm u se jgħix l-aħħar ġranet, l-aħħar ġimgħa ta' ħajtu. Aħna bil-mod il-mod ħanidħlu issa fil-qofol, fil-quċċata tal-ħajja ta' Ġesu. U l-Evanġelista jdaħħalna f'din il-quċċata tal-ħajja ta' Ġesu propju bil-ġrajja ta' Bartimew. La. Għalhekk nixtieq li naqrawha flimkien mill-Vanġelu skont San Mark. Huwa sku Ġeriko. U ħireġ minn Ġeriko flimkien mad-dixxikli tiegħu u ma' kottra kbira ta' nies. Kien hemm wieħed tallab ama jismu Bartimew bin Timew bil-qiegħda mal-ġenba tiegħu. Dan meta sama li kien Ġesu ta' Nażaret qabad jgħajjad u jgħid Ġesu bin Dawid ikollok ħnina minni. Kien hemm ħafna li bdew jgħidu miegħu biex jiskot, imma huwa aktar beda jgħajjad bin Dawid ikollok ħnina minni. Ġesu waqaf u qal sejħulu. Huma sejħu l-ama u qalulu għamel il-qal u jien isejjaħlek. Dak tajjar il-mantal minn fuq, qabes fuq riġlejn u mar lejn Ġesu.
U Ġesu kellu għallu xi tridni nagħmellek li nerġa' nara Rabbu wieġbu lak. Mur għallu Ġesu, il-figli tiegħek fejn qiegħed u minnu fih raġa' beda jara u baqa' miexi warajh fit-triq. Il-kelma tal-mulej, it-tifqih lilek biss. Tal-Vanġelu jippreżentalna tal-lat u wow. Is-sitwazzjoni tiegħu hija sitwazzjoni verament diffiċli. Immaġinaw it-traġedja ta' xi ħadd illi kien jara mid-dera u tilet fid-dar. Hija xi ħaġa li tbeżżanna wkoll. Immaġinaw ukoll f'dak iż-żminijiet fejn m'hemm l-ebda assistenza tal-ebda mod, infatti dan ir-raġel spiċċa għama, spiċċa tal-lat għax kien għama. Nimmaġina li illum l-għam huwa persuna waħda ftejt huma l-ovja. Skużaw, ftejt għaliex bajt tekniċi. Skużawni imma jem biex jekk ma jkunx jinstema' sew xi ħadd li josib is-sound li ċempilli u qalli li ma kienx qed jinstema' biżżejjed ħalli nipprova nkun aktar qrib tal-mikrofon. U allura dan l-għama mal-ġenb ta' triq jinsab sitwazzjoni fejn jisu kollox jiddependi mill-oħrajn. Ħajtu jisu qiegħda qed demersi tal-oħrajn. ċertezzi għandu ftejt jew kważi xejn. U x'irid jagħmel dan ir-raġel, irid jistenna li l-ħajja tiġi minn xi kien, mingħand l-oħrajn. U dan x'għandu x'jaqsam magħna kwantu aħna l-aħna tal-lagħba u nimmaġinaw ukoll ħadd tagħna. Għandu x'jaqsam magħna l-fatt illi kollha kemm aħna fil-verità, kollha kemm aħna niddependu mill-oħrajn. Kollha kemm aħna limitati f'dan iż-żmien li qed ngħixu qed nindunaw din il-ħaġa ħafna aktar. Kemm aħna limitati, kemm ħajjitna tiddependi mill-oħrajn fit-tajjeb u fil-ħażin. Kemm aħna dak li għandna mhux ċert, imma f'daqqa waħda jista' jinbidu. Nirrealizzaw li aħna wkoll limitati f'ħafna affarijiet. Aħna l-koll xi ftit omja, qatt ma naraw l-istampa kollha tal-ħajja, qatt ma nifhmu fil-verità kull ma qed jiġri. Ħassew li aħna tal-lagħba u aħna omja. X'ser jiġri ma nafux. Minn fejn iridu ngħaddu mhux dejjem nafu. Allura xi ftit jew wisq dan il-bniedem għandu x'jaqsam mija. Imma għandna ċertezza fil-Vanġelu tal-lum, il-ċertezza hija illi minkejja li hemm tal-lagħab u għama mal-ġenb tat-triq, kważi minsi imwarrab, Ġesu għaddej minn hemm. Ġesu għaddej mill-triq tal-ħajja tiegħu. Kif Ġesu għaddej u jgħaddi mit-triq tal-ħajja tagħna. U għaddej interessanti li l-Vanġelu jippreżenta lil Ġesu illi għadu kemm ħireġ minn Ġeriko u ħireġ minn hemm, tielaq minn hemm. Għalkemm donnu Ġesu ħireġ, donnu Ġesu diġà tela u beda triq lejn Ġerusalemm. Immaġinaw ftejt wieħed ludi li ilu miexi xi 3 jew 4 ijiem. Fl-aħħar wasal Ġeriko u baqalu biss l-aħħar tappa. Madwar 20-25 km ta' mixja. Allura wieħed mifxul biex jasal Ġerusalemm. Ġesu donnu tela, donnu ħireġ. Forsi insumma baqalu xejn, imma ċ-ċertezza illi se jieqaf fil-ħajja ta' Bartimew. Ġesu għaddej mit-triq tiegħu anke jekk jidher diġà tela. Bħalma mulej għaddej mit-triq ta' ħajjitna anke jekk forsi xi kultant naħsbu li diġà tela. U barra minn hekk il-Vanġelu jippreżenta
jippreżenta lil Ġesu qisu iddawwar bi żewġ xtriki ta' nies li kważi jgħidlek impossibbli tiltaqa' minnu, impossibbli ħajjisimek, ħajarak. Infatti Ġesu huwa ħireġ minn Ġeriko għandu madwar l-disċipli tiegħu u mbagħad followra kbira ta' nies. Żewġ tixriki. Donnu kollox qed jindika l-impossibbli tiltaqa' ma' Ġesu. Impossibbli li Ġesu jisimek, jieqaf f'ħajtek. Imma dal-Vanġelju juri mod ieħor. Joqgħodna ħafna mbagħad f'dan Bartimew illi xi jisma' li Ġesu kien għaddej jibda jgħajjad. Jibda jgħajjad. U jgħajjad bil-qatih mid-dera li tant in-nies issiktu. Toġobni immens din ix-xejna. Għaliex nimmaġina li billi triq traffikata billi minn Ġeriko kienu jgħaddu ħafna nies sejrin lejn Ġerusalemm, it-tallaba kienu diversi, dak li kellhom bżonn kienu ħafna. Imma dan jgħajjad. B'dan nisimgħu li jgħajjad. Ma naħsibx li hija for granted li Bartimew jgħajjad u jgħajjad daqshekk. Għaliex fil-ħajja, għalmenu nara f'ħajti u fil-ħajja ta' xi ftit tan-nies li niltaqa' magħhom u naf. Nies fil-familja tiegħi, nies tiegħi li niltaqa' magħhom fil-Ministeru Saċerdotali, din in-nota hija li fil-ħajja xi kultant kollox jindara. Kollox jindara. Jindara l-tajjeb u jindara l-ħażin. U għandna kapaċità enormi bħala persuni illi aħna nikkuntentaw lilna nfusna, anke bil-ċuċati. Nikkuntentaw lilna nfusna anke bil-medjokrità. Xi ftit Bartimew seta' qal wejja issa jien għaddej. Ċwara kemm ili għami, b'xi mod il-ħajja għaddejja, b'xi mod issa drajt. Seta' Bartimew jgħid iwa issa rota d-dow, jew iwa issa hekk ħajti, m'hemmx tagħmel, irrid nikkuntenta ruħi. ħajti dej, u iwa, dan ir-ritornelli li forsi ma ngħidux bil-fom, imma bl-attitudni ta' ħajjitna ngħiduh. U iwa, daqshekk, din ħajti. Irrassenjati, drajt, laqqas għadni naħseb, laqqas għadni nixxenna, drajt. Tassew li fil-ħajja kapaċi jindara kollox. Anke dak li jagħmilna il-ħsar, tiskanta. Anke dak li ma jirrispettax lid-dinjità tagħna u tansara li aħna kollox nidraw. Relazzjoni vojta magħna, relazzjoni superfiċjali magħna nidrawha. Issir normali, il-normalità ta' ħajjitna. Issir normali li jien minn barra nidher b'xi mod interessat fik mulej, minn barra b'xi mod pereżempju nagħmel xi affarijiet għalik, imma fil-verità il-qal jambeda minnek, fil-verità minnek ma tantx interessati. Nidraw pereżempju ngħixu f'ħarba kontinwa, tidra tgħix ħajtek, ngħixu ħajtna naħarbu mis-sitwazzjonijiet. Wieħed pereżempju jidra jisra, jidra jgħix fil-dowb, jidra jgħix fil-vizzi, tidra, issir normali, u ma tibqax b'xi mod tiġilet magħha jew tixxenna għal xi ħaġa differenti. Ma nafx fir-relazzjonijiet ta' bejnietna pereżempju. Nidraw pereżempju ma nitkellmux bis-serjetà. Tant li jissejr isa in-normalità tal-ħajja. Nidraw għalkemm forsi qed ngħixu ma' xulxejn, imma nidraw ma nindunawx b'dak li ieħor ikun għaddej. Qed ngħixu ma' xulxejn imma fl-istess ħin qed ngħixu jisna separati. U tidra. Issir in-normalità. Forsi għamilna żmien iddejjaqna, imma mbagħad dittejt wiwa din il-ħajja, sawnek naslu. Nidraw xi kultant nagħmlu l-ħsara lil xulxejn, nabġu fuq xulxejn, tidra. Kważi qas tibda tinduna. Wieħed jidra pereżempju anke jħares lejh innifsu bħala biċċa tal-art li ma jiswa l xejn. Wieħed jidra, issir normali. Wieħed jidra ma nafx, jissuspetta f'kulħadd u f'kollox dejjem. Tidra, issir normali, issir pattern tal-ħajja. Nidraw pereżempju naħlu l-ħin bla doċċ. Tidra, issir normali.
Wieħed jidra pereżempju ma jieqaf qatt, jidra ma jaħseb fuq xejn u mkien, tidra. Issir normali. U tgħid u iwa mingħajr ma tgħidha, imma tgħid u iwa din il-ħajja. Sa hawnhekk naslu. Wieħed jidra pereżempju jgħix imwaħħal mal-passat, ġralek xi ħaġa u teħel magħha. U ħajti kollha ma nafx, nivvittimizza lili nnifsi u nibki biex ma nagħmilx pass il qudiem nibki, basta dni hemm nilaq il-ferita tiegħi. Tidra. Nidraw ngħixu ta' vittma ħajjitna kollha, tidra. U ssir normali. U qed jidra jimla ħajtu biċċuċat, nidraw. Nidraw nikkuntentaw lilna nfusna. Meta m'għandniex xi kultant nikkuntentaw lilna nfusna. Il-mulej Alla l-imbirek lilna ma jridniex nikkuntentaw lilna nfusna, iridna kuntenti. Iridna kuntenti. Iridna ngħixu il-ħajja tas-sew. Għax marelli fil-ħajja kollox jindara u xi kultant l-istandards tagħna imbaxxuhom wisq. Li kieku pereżempju nkunu mexxin fit-triq u naraw ftit sens mal-art, ftit sensijat, ma tiġikx f'moħħok bl-ebda mod illi tiġborhom, mela jien qammil, mela jien ta' dawn. Imma fil-ħajja niġbruhom dawk. Fil-ħajja ta' kuljum jiena tiskanta kif nibda niġbor ċuċati il-medjokrità l-vojt u rridu. U b'xi mod ngħid danu biżżejjed daqshekk. Marelli bħala persuni għandna kapaċità illi nidraw ngħixu fil-ħmieġ. Xi kultant nidraw. Wieħed jidra pereżempju jgħix fl-istorbju. Jiena xi kultant espert tagħha. Nidra ngħix f'ħajja u f'kamra imqalba diżorganizzata u nidra għal xi ġranet għal xi forsi ġimgħat issir normali. Imbagħad ninduna kemm kienet qed tagħmilha ħażin meta il-kamra norganizzaw innaddafa. Hemmhekk ninduna li kienet qed tagħmilha ħażin. Hemmhekk nieħu r-ruħ, hemmhekk il-ħajja tiegħi issir aktar organizzata, naħdem aktar. Imma drajt. Għamil ġimgħat drajt normali li l-kamra hija fl-istorbju. Bħalma wieħed jidra xi kultant, skużi pereżempju jinten, ma jieħux ħsieb tiegħu innifsu, ma jinħasilx, huma l-eċċezzjonijiet. Imma fil-ħajja ta' kuljum huma ħafna li jidraw jgħixu fil-ħmieġ. Wieħed pereżempju jidra ma jaħsibx, jidra ma jmiss il-ferita. Ara Bartimew rid xi ħaġa iktar. Bartimew rid tlaqa aktar vera. Bartimew ma ridx jistrieħ qabel jiltaqa' mal-mulej u l-mulej jikellmu, ma ridx jistrieħ, ma ridix. Imma tiskanta li fil-ħajja wieħed xi kultant jibża jmiss il-ferita, jibża jmiss il-ħmieġ u allura ma jaħsibx. Darba iltqajt ma' qassejs u saqsejtu għatlu dun, kif inti? U għalli, sewwa ta' u wara ftit sekondi ta' skit għalli, mhux ħażin. U wara ftit sekondi oħra għalli, isma' u aħjar ma taħseb xejn ta'. U jiena di risposta hekk niktitni u fixklitni, ċo ħawditni, dispjaċini. Għax marelli qatt tara persuna li bħalissa x'inwaqfet ftejt bdiet tinduna li xi ħaġa mhix sejra sew. X'inwaqfet ftejt qalet le mhux ħażin u x'in qed tinduna li forsi qed tgħid le u l-affarijiet sejrin ħażin f'ħajti qalet u insomma aħjar ma taħseb xejn. Għax xi kultant ir-realtà tbeżżana, tinkwetana u l-option li naħarbu. Xi kultant l-option l-oħra li nilbsu maskla u mmorru fuq palk u niffejkjaw il-fer, niffejkjaw li aħna sejrin sew. Is-social media huma esperti f'dan. Xi kultant tkun tafek persuni, xi kultant aħna stess li għaddejjin merament minn żmien diffiċli li mhumiex sew, pereżempju anke ma' xulxejn. Imma mbagħad fuq Facebook kollox sew, kollox sabiħ, tbissim, ritratti, quotes. Niffejkjaw li sejrin sew. Xi kultant xi ftit bħal meta tkun is-suq,
tissuspetta li ħadd panċer, il-karozza m'għadix suq sew, tħoss tisma' l-istorbju tal-panċer, u inti tibqa' ssuq bit-tama li tgħid li le mhux panċer. Mhux panċer, u qed jibqa' jsuq, qed jagħmel il-ħsara li t-tajjer ħajifqew mhux ħajkun jista' jirranġah wara li tiġib tajjer ġej, imma nibqa' nsuq bit-tama illi ma ħadx. Għax il-fatt li rrid nieqaf, li rrid inbidlu ma nafx fejn dik tbeżżani, tifxilni. U allura aħjar nibqa' dej. Pereżempju fil-qasam tas-saħħa kemm drabi u f'ħajjitna ġara illi nipposponu li nagħmlu test mediku pereżempju minħabba l-biża li niskopri xi ħaġa. Allura aħjar ma nagħmilx it-test, aħjar ma mmurx għand it-tabib għax il-fatt li ħajkolli xi ħaġa tbeżżani wisq, tifxilni wisq. U allura x'irrid nagħmel? Ma rrid nagħmel xejn. Ħanġib xi ġejt fuq b'dan il-mod, ħansolvija l-problem, nkun qed niggrava għax hekk għandi xi ħaġa tikber u ħatamilha ħafna ħsara. Imma r-realtà tbeżżana. U allura naħarbu. U xi kultant isu nirrassinjaw ruħna u nilludu ruħna, ngħidu lilna nfusna iwa mhux kollox xorta u fid-dinja mhux kollox xorta. Le mhux kollox xorta fid-dinja, le mhux kollox xorta. Xi ħaġa skaduta mhix bħal xi ħaġa tajba, xi ħaġa mnawra mhix bħal xi ħaġa b'saħħitha. L-imbejt jew l-ikel mhux kollu l-istess, le mhux kollox xorta. Xi kultant hekk iltqajt ma' persuni fil-ħajja fejn xorbu biss imbit wieħed, pereżempju l-imbit tagħhom. U dak l-imbejt u l-itjeb imbejt tad-dinja. U bħal dan ma' imkien u jiena ma nixrob l-ebda imbit ieħor li f'dan għax dan l-aqwa imbejt. L-uniku wieħed. Mur ngħidilha lil persuna, it-tipi kollha ta' imbit li hawn, id-dinja kollha li tinfetaħ quddiemek, imma le, jiena dan għax l-imbit mhux kollu xorta. Kollu xorta l-imbit. Jekk trid temmen hekk, all right, ħu gost bl-imbit tiegħek, that's okay, imma le, fil-ħajja mhux kollox xorta. Fil-ħajja hemm imbejt u imbejt. Hemm ikel u hemm ikel. Hemm ferħ u hemm ferħ, hemm paċi u paċi. U allura hekk illum nixtieq li nistieda lili nnifsi u kull min qed isegwina inni ma noqgħod ftit fiskiet, nibża miskiet pereżempju, għax ħajlaqqani mar-realtà. Pereżempju, meta jibda ġej ftit ta' dwejja, ftit tal-frustrazzjoni f'ħajti, meta l-affarijiet jibdew x'nagħmel? Fiex naħrab ġeneralment, bliema mod nipprova hekk nikkumpensa lili nnifsi, nifga lili nnifsi biex insolvi dak il-mument għal dak il-ħin basta ma jibqax tila l-uġieħ, għax l-uġieħ uġieħ u ovvjament ibeżżana. Bartimew fil-Vanġelu tal-lum għandu riċetta oħra. L-ama tiegħu, il-faqar tiegħu rid jibdlu f'għajta kbira. Għajta lil-mulej, u qed jgħid bin David ikollok nina minni. Bartimew mhux bniedem rassenjat. Bartimew għadu maċċettax illi l-imbit kollu xorta, le, mhux kollu xorta. Bartimew ma jridx ikkuntenta lilu nnifsu ma jrid ikun kuntent. U qed ifittex laqgħa aktar vera mal-mulej Ġesu. Xi kultant xiġri aħna mhux biss nidraw fis-sitwazzjoni tagħna, imma il-ħsieb illi rrid nibdel xi ħaġa, il-bidla tbeżżani. ċo aħna fil-qalb tagħna għalkemm fil-verità xi kultant ta' parsi toġobna l-bidla, imma aħna għall-bidla xi kultant għandna reżistenza kbira. Għaliex minn banda nafu li l-bidla hija diffiċli u xi kultant ukoll jisu għandna fil-mentalità li hija impossibbli. Tant li ċertu qwiel Maltin jikxfuna u jgħidu pereżempju min jitwielet tont ma jmux kwadru. M'hemmx tagħmel, il-bidla hija impossibbli u ġieli ngħidu pereżempju l-fulu bin il-miżwed u r-razza dejjem tiġbed. ċoe m'hemmx tagħmel, jiena anke il-jeans tiegħi ma jħallunix ninbidel kważi kważi. Għandna din l-idea li l-bidla hija diffiċli u l-bidla tbeżżana.
U billi xi kultant id-drawwiet ta' ħajjitna jsiru b'xi mod komdi, għax id-drawwiet huma komdi, allura jien aħjar noqgħod kif jien. Aħjar noqgħod kif jien. Xi kultant biex ngħidu hawn ieħor għall-argument ngħidu aħjar solt fil-but milli mija fl-ajru. Jew kif int taf, kif ħadkun ma tafx, allura oqgħod kif int. Tinbidilx. Tipprova sar xi ħaġa kbar għal xi ħaġa isbaħ, għalla aktar vera mal-mulej, għal dawl ġdid, tippruvax. Oqgħod kif int. Ovvjament id-drawwiet f'ħajjitna huma komdi għaliex għax id-drawwiet l-abitudnijiet ta' ħajjitna jenuna biex ma noqgħodux naħsbu dejjem u naħżlu dejjem għax immaġinak tqum filgħodu. Għandek id-drawwa li malli tqum laqas toqgħod taħseb inti tmur taħsel wiċċek normali. Ma ngħidlekx tmur it-tojli ta' ġdaka ġismek kollu jibatek hemm, imma li taħsel wiċċek hija drawwa normali. Inti filgħodu xi tqum ma tgħidx ħanara, tgħid naħslu wiċċ illum. Ħanaħseb ftit tgħid x'inhu huma l-vantaġġi, x'inhu huma l-iżvantaġġi. Le inti għandek dik id-drawwa mal-ewwel qomt ħsilt wiċċek u lest. Ma qed taħseb xejn, ma għadx tinkwieta x'se tagħmel. Imma d-drawwiet, l-abitudnijiet, bħal m'hemm drawwiet pożittivi u tajbin li taħsel wiċċek filgħodu, pereżempju drawwa li għandek normali, hija drawwa tajba li ħatta u taf li tagħmillek il-ġid. Fl-istess ħin hemm drawwiet li huma negattivi, li huma ħżina. Imma li f'ħajjitna jsiru awtomatiċi, normali. Daħlu f'ħajjitna u issa saru bl-automatic mode. Saru patterns illi ma noqgħodx naħseb dwarhom. Saru normali għalija u nagħmilhom. U allura il-bidla tbeżżani, il-bidla għalija hija diffiċli li nibqa' kif jien b'xi mod iserraħ li moħħi. U allura nażel illi ma nibdex mixja, nażel li ma najjaċ bħal Bartimew. Barra minn hekk xi ftit jew wisq aħna kollha kemm aħna supervi, aħna kollha kemm aħna naħsbu li kulħadd għandu bżonn jinbidel barra jien. Xi qed ngħid li għandi bżonn ninbidel qed ngħid illi jiena għandi bżonn ninżel xi ftit minn fuq il-pedestall li tlajt fih u nimxi fi triq ġdida. Imma dik biex ninżel minn fuq il-pedestall li tbeżżani u li b'xi mod irid imur kontra il-pride tiegħi u dik ma nagħmilix. Allura hekk l-ewwel stedina llejla poġġi ftejt lilek innifsek f'diskussjoni. Għamel domanda fuq il-ħajja tiegħek, fuq ir-relazzjonijiet tiegħek. Tibżax. Tibżax tmiss daqsxejn tqiegħed idejk fuq il-ferita. Tibżax. Imma wieħed jista' jgħid jien daqskemm għaddej tajjeb, jien daqskemm jinkomdu fejn qiegħed bil-qiegħda. Imma forsi jed bil-qiegħda fuq il-mara tiegħek, fuq ir-raġel tiegħek, fuq sħabek tax-xogħol. Daqskemm jinkomdu imma mhumiex. Imma mhumiex. Aħna hemm qawl orjentali li jgħid meta wieħed ikun żgħir irid jibdel id-dinja. Meta wieħed ikun aktar kbir, żagħżugħ, irid jibdel lill-oħrajn, importanti li l-oħrajn jinbidlu, ħanibdilhom jien. Imma meta wieħed jikber u jimmatura ma tibqalu l-ebda xewqa ħlief li jibdel lilu nnifsu. Bartimew rid xi ħaġa aktar, rid laqa' mal-mulej, rid dawl ġdid u beda jgħajjat. It-tajba hi li x'imbeda jgħajjat in-nies siktitu. X'imbeda jgħajjat, ċoe miskien dal-lama li fl-aħħar qed jgħajjat sab min itelfu u n-nies siktitu. U x'kienet ir-reaction quddiem din id-diffikultà? Bartimew quddiem id-diffikultà, quddiem it-telf li qed iġiblu ħaddieħor, quddiem l-ostaklu li qed iġiblu ħaddieħor, x'jagħmel? Aktar jgħajjat. Aktar jgħajjat. U għalhekk x'inwiegħed ħajibda t-triq li jiftaħ qalbu aktar għall-mulej, x'inwiegħed jibda triq għall-mixja għal ħajji sbaħ aħjar aktar bis-sens, aktar profonda, ħajkun hemm it-tfixkejl. Bħalma ħajkun hemm il-waqgħat. Li wieħed jibda jimxi u jaqa' mill-ġdejd. Wieħed jibda jimxi imma l-ħajja ta' qabel, il-patterns ta' qabel jerġgħu jiġbduh lejhom. U x'se nagħmel dak ħanajat aktar. Ħanajat aktar. Ħanibda niġġieled. Forsi m'hemmx frażi aktar nisranija milli li wieħed jaqa' u jqum. Jew li wieħed jibda mill-ġdejd. Jiena dejjem nibda mill-ġdejd. Xi kultant wieħed jismagħha anke fil-qrara x'fader
jiena dejjem nagħmel l-istess żnubiet, imma llum trid terġa' tqum mill-ġdid. Jiena dejjem nagħmel l-istess żnubiet, imma bil-qrara tiegħi ngħid li ma rridx nagħmilhom, irid nibda nimxi mill-ġdid. Bħalma wieħed mingħajr ma wieħed jirrassenja ruħu għal dan il-ħajja timxi l qudiem u passi l qudiem nagħmlu, imma bħalma wieħed jinħasel kuljum. Ma jgħidx isma' għada ħanerġa' ninħasel, ta' allura ma ninħasilx, jiena ħanerġa' ninten, allura ma ninħasel. Le, llum ninħasel, għax inkella nagħmel kella wara jumejn, wara tlieta, wara erba' min ħaj jissapportini. Ninħasel kuljum. Id-dar innatfuha iva kull ġimgħa pereżempju, għaliex ma ngħidx għax issa terġa' titħammeġ ma nerġa' nibda. Nerġa' nibda għax inkella x'jiġri li jgħaddi żmien u dak il-ħmieġ jeħel hemmhekk u mbagħad ma taqilgħux. Allura l-bżonn li nerġgħu nqumu u nibdew mill-ġdid. Se jkun hemm tfixkejl. Il-ħajja ta' qabel se xi kultant il-patterns ta' qabel ħajerġgħu jitellgħu rashom. Xi ftit bħal mixja li jagħmel il-poplu fid-deżert, il-poplu ludi. X'imbeda jsib id-diffikultajiet, x'imbeda ma jsibx l-ikel, ma jsibx l-ilma, x'beda jgħid, ara ħasra kemm kont sewwa l-Eġittu, kont skjaf, ħajja ma kellix, kont imbażwa, imma l-melu kelli ftit tal-ikel, ara x'mort għamiltilna moseħ, rixna minn hawn. Tista' tkun xi ftit ir-reazzjoni tagħna quddiem id-diffikultajiet, quddiem it-tfixkejl fil-ħajja tagħna. Ħajkun hemm tfixkejl. Il-mixja tal-fidi hija taqbida għal dak li hu tajjeb, għal dak li hu sabiħ. San Pawli ħeġġiġna tqabdu t-taqbida tajba tal-fidi. Jew għalhekk ma nibżewx niġġieldu. Kemm nitħabtu xi kultant, kemm naħdmu biex niksbu affarijiet żgħar. San Pawl jgħid kemm nitħabtu u niġru għal daqsxejn ta' kuruna li titbil magħmula mir-rand għall-atleti jieti. Kemm aktar għandna x'nitħabtu u niġġieldu aħna mela għall-ħajja li jixtieq jagħtina Alla l-imbierek, il-mulej Ġesu. Għandna ċertezza illi anke jekk aħna omja u jekk ilna hekk ħafna, anke jekk aħna tal-laba mal-ġem ta' triq, anke jekk it-tfixkejl huwa ħafna bħalma ġralu Bartimew, bin-nies kollha ssiktu, in-nies li mexjin, in-nies il b'saħħithom isiktuh. Anke jekk Ġesu donnu diġà ħireġ minn Ġeriko, għandna ċertezza li l-mulej ma jrid xejn aktar ħlief li propju jieqaf f'ħajti, jieqaf hemm u jkellem lili. Imma minn fejn jitlaq dan kollu, minn fejn ħad titlaq din il-laqa, titlaq mill-faqar tagħna. Hemmhekk hu l-punt ta' tluq. Titlaq mill-fatt li ngħid bħal Bartimew, jien għamel u nixtieq dawl ġdejd. Jien dejjem nitkarrab għall affarijiet, imissa nixtieq niltaqa' ma' xi ħadd li se jagħtini dak li verament il-qalb tixtieq. Infakkarkom pereżempju fil-laqa li kellu Pietru wara lejl jistat ma' Ġesu. Pietru għamel lejl jistat u sħabu ma qabad xejn, imbagħad jara lil Ġesu fuq ix-xatt. U x'jgħidlu Ġesu l-ewwel ħaġa li jgħidlu dakinhar? Ma jgħidlux ara miskejn, ħalli ma ngħidlu xejn, dan għamel lejl jitħabat lejl jipprova jaqbad xi ħaġa, ħanejdu xejlu, u għandegum ma qbadna xejn, Ġesu xejlu, imiss jgħidlu jdeh fuq il-ferid, ma qbadna xejn. U Pietru x'jagħmel? Pietru seta' jew jibgħatu jixxejjer lil Ġesu, jew jagħmel ta' birruħu li qabdu, jew ma jagħtix kasu, jew inkella jagħmel kif għamel. Le ma qbadna xejn. U l-fatt li Pietru jammetti le ma qbad xejn, dik il-ħaġa tippermetti li jisma' l-kelma ta' Ġesu. Illi jħalli l-Ġesu jgħidlu isma' itfa' x-xibka n-naħa l-oħra u taqbad. Għalhekk il-laqa vera ma' Ġesu, id-dawl il-ġdid li se jagħtina minn fejn titlaq? Titlaq mill-faqar tiegħi. Allura hekk l-istedina li nagħmel lili nnifsi u lilkom eżies hija tibżax tmiss il-faqar tiegħek. Għax il-mulej ma jibżax minnu. Għax il-mulej u ikbar minn dak il-faqar. U ikbar minn dawk il-limiti. U ikbar minn dak id-nub.
tibżax. Biddel il-faqar tiegħek f'talba u f'talba vera. Bidlu. It-talb huwa propju dan, meta jien niltaqa' verament miegħi innifsi u mbagħad niftaħ qalbi għal mulej. Jew inkella illi nħalli lil mulej jiena miegħu nidħol fil-faqar tiegħi. U hemmhekk issir laqa. U laqa tas-sew vera. Allura, il-laqa mal-mulej kif isseħ? Isseħ minħabba żewġ ċertezzi. Iċ-ċertezza tal-faqar tiegħi u ċ-ċertezza tal-mulej li jinsab hemmhekk u l-għajta tiegħi u mhuwiex trux qudiema. Ġesu jrid jagħtini l-milja tal-ħajja, jrid jagħtini id-dawl mill-ġdejd u d-dawl tiegħu. Lil Pietru ried li hu jaqbad 153 ħuta kbira, il-milja fil-qofol tagħha. U lili jixtieq jagħmel l-istess miegħi. Imma l-Vanġelu jixxandar lil kulħadd, imma min jilqgħu il-foqra. Il-Vanġelu jilqgħu il-foqra. Infatti, kif jibdew il-beatitudnijiet? Jibdew ħenjejn mejn il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom jassaltna tas-smewwiet. Ħenjejn l-imnikta għax huma jkunu mfarġa. Ħenjejn dawk li huma bil-ġuħ u bil-għaġġ tal-ġustizzja għax huma jkunu mxebbejn. Il-Vanġelu jintlaqa mill-foqra. Il-bieraħ minn segwa l-Qudiesa kien hemm laqgħa oħra ta' Ġesu ma' wieħed għami u fejn minnhom Ġesu qed jgħid jien ġejt fid-dinja biex nagħmel ħaq biex min ma jarax isir jara u min jara jama. U xi wħud mill-Fariżej li kienu hemm madwaru semgħu jgħidan u staqsewh aħna wkoll omja. U Ġesu jweġibhom li kieku kontu omja ma kontux tkunu ħatja ta' dnub, immissa qegħdin tgħidu aħna naraw mela dnub tagħkom għadu fuqkom. Ejjew ma nibżewx niltaqgħu mal-għama tagħna, għax tista' tkun il-laqa verament tiftaħna l-laqa vera mal-mulej. Ekku l-aħħar ħsieb xkejken illi xtaqt naqsam magħkom huwa propju dan. Ġesu isejjaħ lil Bartimew, Bartimew ħalli kollox u jmur jiltaqa' ma' Ġesu. U interessanti li Ġesu jsaqsih xi tridni nagħmillek. Immaġina quddiem għama se tgħidlu xi tridni nagħmillek. Imma Ġesu jistaqsilu dil ħaġa. Mid-dera ma kienx forkrentit illi forsi ma nafx. Dalla ma jgħidu li nara, forsi rid daqsxejn aktar flus mis-soltu, għatini xi ħaġa tal-flus. Għax mhix for granted, u għasi for granted li lejda jien lill-mulej. Imma barra minn hekk, din il-ħaġa li Bartimew jara trid tfisser xi ħaġa forsi aktar profonda. Ftit qabel dan il-Vanġelu, Ġesu jagħmel l-istess domanda lil tnejn mid-dixxipli tiegħu, lil Ġakbu u lil Ġwanni. U jgħidilhom xi triduni nagħmlilkom? L-istess domanda. U Ġakbu u Ġwanni jwieġbu li wieħed joqgħod fuq il-lemin u liħor fuq ix-xelluk fis-saltna tiegħek. ċo għamilna kbar, għamilna importanti. Mentri Bartimew jgħid li nara mulej. X'jiġifieri li tara tassew? Il-Vanġelu tal-lum jispiċċa Bartimew reġa' beda jara u baqa' miexi warajh fit-triq. Għax beda jara baqa' miexi warajh fit-triq. U fejn kien sejjer Ġesu? Kien sejjer Ġerusalemm. U x'kien se jara Bartimew minn hawn 6 ijiem oħra, minn hawn 7 ijiem oħra? X'se jara? Se jara lil Ġesu imsallab, lil Kristu imsallab. Allura l-Evanġelista b'mod sottili ħafna fin ħafna tgħidilna li tara tassew u li tara lil Ġesu imsallab. Li tara tassew u li tara li dan il-bniedem mejjet. X'viżjoni hi, x'immaġni hi, hija immaġni tal-biża'. Imma li tara tassew tkun rajt kollox meta rajt lil Ġesu imsallab. F'kelma oħra, dal-Vanġelu Bartimew qed jistedinna sabiex jekk irrid nara xi ħaġa, jekk irrid nara tassew, irrid nara lil Ġesu msallab. Allura d-domanda l-kbira llum hija imma Ġesu msallab lili fuq ħajti, fuq il-ħajja tad-dinja x'i jgħidli? In-nuċċali ta' Ġesu x'inhu?
Għax mid-dera hu nuċċali differenti minn tagħna. In-nuċċali tagħna huwa għamel li jiena nkun fuq il-lemin u x-xelluk tiegħek li nkun importanti. In-nuċċali ta' Ġesu huwa li nara mill-ġdejn, ċo li nara lilu msallab. Hawn rajna min hu Alla tassew. Infatti lil katekumeni lil dawk li qegħdin jitħejjew għal mamudija fil-bidu tal-mixja tagħhom lil katekumeni ġifieri persuni adulti isirilhom talba u waqt li isirilhom salib fuq għajnejhom min qed jagħmilulhom jgħidilhom hu s-sinjal tas-salib fuq għajnejk biex tara żbuħija tal-wiċċ ta' Alla. Bartimew se jara issa. Bartimew se jara li issa dak li kienu qabel kien imwarrab minsi, ma jistax jara, ma jista' xejn, impotenti, issa dak huwa Ġesu fuq is-salib. Imwarrab, majjar, imsikket minsi. Dak li se jara Bartimew. Ħajara li il-minsi huwa l-mulej. Walek, jekk għandna talba fil-qalb hija tkun mulejjen nara id-dinja u l-ħajja min-nuċċali tiegħek, bin-nuċċali tiegħek. U n-nuċċali ta' Ġesu huwa ta' dan il-Alla magħmul bniedem mejjed fuq is-salib. Għalhekk xi domandi xkejknin hekk għar-riflessjoni tagħna. Nixtieq nara aktar f'ħajti, nixtieq la aktar vera mal-mulej, nixtieq arrida, jew ikkuntentajt li lin-nifsi. Jew issa daqshekk jien lest. U nixtieq nara lil Kristu msallab u x'għandu xejdli fuq ħajti u fuqu u fuq min jien għalih. Nagħmlu 5 minuti nirriflettu ftit fuq dak li għadna kif smajna quddiem Ġesu Ewkaristija.
Nirringrazzjaw ħafna lil Father Noel tal-ħsieb sabiħ li għamlilna l-lejla. L-appuntament tagħna jkun għal-għada fl-istess ħin fit-8 ta' filgħaxija. Il-lejl it-tajjeb lil kulħadd.